nipproteġuk aħjar. Il-frażi li flodwa tal-ħadd dwiet madwar 3 lokalitajiet fin-nofsinhar ta' Malta fl-inawgurazzjoni ta' 3 ases tal-Pulizija f'Birzabbuġa, f'Ħażabbar u fiż-Żejtun wara proġett ta' tisbieħ u modernizzar estensiv b'investiment ta' iktar minn €1,000,000 filwaqt li tħabbar li se ssir għassa ġdida għal Witty Line. Kollox sar bil-ħsieb li filwaqt li l-Pulizija jkollhom ambjent aħjar minn fejn jaħdmu, il-binijiet ikunu jirriflettu l-bżonnijiet tas-soċjetà moderna, kif spjega l-kap eżekuttiv tal-Korp tal-Pulizija Angelo Gafà. Fost oħrajn, dan il-proġett rat tneħħija ta' bankijiet għoljin, kmamara l-interrogazzjoni aħjar, sistema ta' arja kundizzjonata kif ukoll kunċett ta' branding b'disin artistiku li jfakkar il-missjoni tal-Korp tal-Pulizija biex pajjiżna jibqa' sikur. Il-bini huwa importanti li taħdem f'bini modernizzat. Ovvjament ħajmotiva aktar lil-nies tagħna biex jagħtu servizz aħjar, però fuq kollox aħna bħalissa qegħdin ukoll niffukaw fuq taħriġ iktar professjonali, taħriġ akkreditat flimkien mal-Akkademja l-Korp Dixxiplinati, fejn allura il-fokus ukoll f'dal każ huwa mhux biss fuq traditional policing skills, imma fuq kollox fuq soft skills, kif il-pulizija jaġixxi man-nies għaliex in-nies iridu livell tal-ogħla kwalità u ma jxirqilhomx inqas minn hekk. Għaliex fuq kollox dawn huma l-qalba ta' kull lokalità fejn dak li jkun imur jitlob l-għajnuna u għaldaqstant il-proġett ħaseb ukoll għal ases aċċessibbli anki għal persuni b'diżabilità. Dawn it-tip ta' faċilitajiet se jkunu introdotti wkoll f'asses oħra fil-Qawra, Bormla, il-Fgura u Rabat Għawdex. Il-Ministru Carmelo Abela nnota li korp modern ma jsaħħaħx biss il-ħarsien tal-pubbliku iżda iħares ukoll il-membri tiegħu stess. Il-ħidma tagħna se tkompli biex insaħħu il-drittijiet tal-membri tal-Korp tal-Pulizija. Fil-fatt nista' ngħid li diġà bdejna anke diskussjonijiet maż-żewġ unions fuq ftehim settorjali ġdid li se jagħti lil kull membru tal-Korp tal-Pulizija benefiċċji u allowances aħjar għal membri tal-Korp tal-Pulizija u dak diġà bdejnieh u allura jrid jitkompla anki fil-leġislatura li jmiss.